It-Tnejn fil-ghaxija l-interventi tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi għall-mistoqsijiet tal-kandidat Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Alex Perici Calascione kienu għal darba ohra kkaraterizati minn attakki u insulti fil-konfront tal-Partit Laburista. Gonzi sahansitra qabbel lill-Partit Laburista ma' mediċina li tmarrad. Jekk ikolli xi ħadd marid id-dar u nġib tabib u l-mediċina li dini tmaqdu iżjed, dak it-tabib ma nerġax inġibu. U sfortunatament f'pajjiżna din hija l-istorja kostanti tal-Partit Laburista. Ma naqsux ukoll l-attakki fil-konfront tal-mexxej Laburista Joseph Muscat u fil-konfront tal-eks Prim Ministru Minn. Skont Lawrence Gonzi l-Partit Nazzjonalista huwa l-awtur tal-bidla u biex jiġġustifika dan semma l-istat tat-toroq u x-xogħol li qed isir il-belt. Illum it-toroq jilħqu standards Ewropej. Waqt li reġa' semma l-20,000 impjieg li skont huwa nħolqu fl-aħħar 4 snin, Lawrence Gonzi qal li fl-4 snin li ġejjin irid joħloq 20,000 oħra. Mhux f'dal-4 snin ħloqna 20,000 post tax-xogħol. Fl-4 snin li ġejjin iridu noħolqu 20,000 post tax-xogħol oħra u jekk jista' jkun iżjed minn dawn. Fost dawk preżenti għad-diskussjoni ta' tnejn kien hemm il-kandidati li kienu għadhom kemm ġew approvati mill-Eżekuttiv Nazzjonalista, fosthom il-Perit Medicina u David Kaza li se jikkontestaw fid-distrett li minnu kien ġie elett fl-aħħar elezzjoni ġenerali Franco De Bono. Fl-elezzjoni ġenerali li ġejja tiġi meta tiġi il-Partit Nazzjonalista sa jiġi qudiemkom politika u bi programm ta' politika li